ma niftakar qatt li sezzjoni privata għaddiet man tal-gvern, allura kien proċess innovattiv fejn ħaddiema l-ewwel ġew trasferiti mal-gvern. U ridna naraw li trasferiment tagħhom jiġi rrispettat il-trasferiment ta' negozju skont il-liġijiet ta' Malta bħala seniority pagi. U sibna ċertu anomali li ridna nindirizzaw mill-ewwel. U mbagħad bdejna proċess ta' diskussjoni mal-ħaddiema u mal-management biex verament il-ftehim kollettiv jirrifletti l-aspirazzjonijiet tal-ħaddiema kollha. Kien proċess fit-tul, kellna żminijiet li konna bl-azzjonijiet industrijali, imma dejjem iż-żewġ partijiet kienu b'volontà li nsibu soluzzjonijiet biex nilħu l-aspirazzjonijiet kemm tal-liesa bħala kumpanija u kemm tal-ħaddiema tagħna. Kien proċess twil, sodisfat ħafna bl-andament li kienu għaddejjin, kienna diskussjonijiet twal, tallimna minn xulxejn, però żgur nirringrazzja lis-segretarju tat-taqsima, is-Sur Teo Vella, ix-shop stewards, il-membri kollha li ħadu sehem fi proċess ta' diskussjoni, ma kenniex diskussjoni waħda, ma kellna diversi laqgħat magħhom, xi kultant kienu naqra passjonali wkoll, imma wasanna biex dak li dejjem xtaqu għandhom. U dan huwa biss l-ewwel pass il-qudiem fil-ħajja tagħhom bħala uffiċjali tal-komunità.